veramente jena irrit neix il-ħajja għalija tfisser ħafna, il-ħajja hija sabiħa hekk meta tkun wasalt biex titlifa tapprezza biżjed. Hekk il-ħajja sabiħa meta inqum fil-għodu u nieħu n-nifs. In-nifs li tant ifisser għalija. Ifisser għaliex ħafna drabi jimbagħad jien ma nkunx nista' nieħu n-nifs. U meta nħossuna maħbubin hemmhekk il-ħajja tieħu forma oħra. U żgur li rrid ngħix. Għandi tant nies iħobbuni x'ma rridx ngħix. U ma nibżax tagħmel mewt. Sakemm nasal għalija itbeżżani u ngħaddi minn ħafna momenti diffiċli. Hekk issa b'mod speċjali beda l-uġieħ u qed nieħu l-morfina u qed inbagħti mill-bordati wkoll. Ġifieri li tkun saqajja mal-art u taħsbux li jiena xi ħiro għax minix għax jiena nibki ħafna. U l-fatt li nħares lura nista' nifraħ bil-ħajja tiegħi hekk u bil-ħbieb li rnexxieli nagħmel tul iż-żmien għalija huwa soddisfazzjon kbir. Hekk u nirringrazzjakom verament minn qalbi ta' dan l-unur li oġobkom tatuni l-lejla. Grazie a tutti.